Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera fl-imkien mal-Għaqda Ambjentali Nature Trust nidew l-iskema Tree Your Town li għandha lan li tkompli tħaddar il-lokalitajiet f'pajjiżna. F'attività organizzata minn Nature Trust propju għal-jum is-Siġar, bosta studenti minn diversi skejjel nataw tarif dwar is-Siġar. Talent fuq is-Siġar li jgħinuna ħafna f'affarijiet li nagħmlu. U li għaw ħafna tipi differenti minn ta' s-Siġar. Tallimt ukoll li inti s-Siġar meta tmexxihom minn posta li ieħor taqlaħħom mill-eruq u mhux mit-sok, għax l-eruq dawk jiġbru l-ilma u mingħajr ilma l-pjanta ma tgħix. Studenta oħra spjegatilna kif l-Iskola ta' San Franġisk f'Bormla jitħawlu Siġar kull Novembru bħala parti mill-programm LEAF. Frar, il-parks Malta jiġu għandna u jagħmlu s-siġar fin-nursery u mbagħad meta jikbru jiżraw fil-foresti. Il-President ta' Nature Trust Vincent Attard qal li f'Wieq Għollieqa ġiet installata sistema li tħaddem il-pompi tal-ilma b'enerġija rinnovabbli. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera tkellem dwar il-ħtieġa ta' aktar proġetti ta' tħaddir mhux biss fil-komunitajiet fejn ngħixu iżda wkoll f'żoni industrijali. Dis-sena għandi vot partikolari ħaġa li qatt ma kelli għal dan ir-rigward u qiegħed niftem ukoll mal-Ministeru tal-Ekonomija biex nibda nagħmel ukoll proġetti simili fl-industrial areas. Il-Chairman Eżekuttiv ta' Ambjent Malta, Konrad Borċ Manxe, qal li għaddejja ħidma biex jistidu is-Siġar fl-ibliet u l-irħula Maltin. Qegħdin naħdmu biex noħolqu daw l-ispazji ħodor ħalli ovvjament ikonna il-pulmun iżda ngħidilhom jiena fl-urban. U għażiet jgħid li f'Malta jitħawlu madwar 4,000 siġra kull sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.